Il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela ma jridx lil Clayton Bartolo bħala kandidat fuq il-lista tal-Partit Laburista għall-elezzjoni ġenerali li ġejja. Sorsi li tkellmu mal-Gazzetta Il-Mument spjegaw li Bela ħadin id-deċiżjoni fl-aħħar meta fil-Partit Laburista hemm kurrenti u konfrontazzjoni kbira dejja sabiex ikunu approvati l-kandidati għall-elezzjoni ġenerali. Sorsi oħrajn li tkellmu ma' din il-Kamra tal-Aħbarijiet sostnew li d-Deputat Prim Ministru Ian Borch u n-nies tiegħu qed jagħmlu pressjoni qawwija fuq Roberta Bela sabiex iħalli lil Clayton Bartolo joħroġ mal-Labor bilan illi ma jitilfu ebda vot partikolarment mill-lokalità tal-Mellieħa. Minkejja li Bartolo rriżenja minn Ministru anke ma baqax parti mill-Grupp Parlamentari Laburista u xorta waħda baqa' jikkampanja u jorganizza l-attivitajiet daqs li kieku xejn mhux xejn. Dan kien wassal għal kritika interna fil-Labor għax il-kandidati u d-deputati tad-distrett protestaw mal-amministrazzjoni u saħħu li Bartolo kellu jinqata totalment għaliex kienet jagħmel ħsara kbira lil Partit Laburista. Ftit ilu Clayton Bartolo kien għamel tentattiv biex jitħalla lura fil-grupp parlamentari madankollu jidher li s'issa sab il-bib magħluq. Il-każ ta' Bartolo huwa marbut ma' konsulenza fantasma illi l-mara tiegħu ingħatat mal-Ministeru għal-Għawdex immexxi minn sieħeb Clayton Bartolo il-Ministru Clint Camilleri, li ma' konsulenza kienet kritikata bl-aħrax mill-Kummissarju għall-Standards dan għaliex meta suppost kienet ittaħdem Għawdex mart Bartolo kienet għadha tagħmilha ta' segretarja fl-uffiċċju tar-raġel tagħha fil-Ministeru l-Belt. Il-Ministru Clint Camilleri qatt ma wieġeb x'tip ta' konsulenza kienet tagħti l-mara ta' Bartolo fil-Ministeru għal-Għawdex fil-waqt li l-Prim Ministru Roberta Bela kien qal li kienet irrifondat dak li ħasset illi kellha tirritorna bħala ħlasijiet. Dan kollu s'intendi wara li nqabdu bli kienu qed jagħmlu. U dim Roberta Bela mażla ċara jew ikompli jdajja fil-pożizzjoni tiegħu bħala mexxej Laburista jew ikompli jitlef il-voti u jolħoq konflitti interni ġodda fid-distretti.